Il-Partit Nazzjonalista qed jirrifjuta li jieħu sehem f'tim ta' azzjoni bipartisan għat tkabbir ekonomiku. Dan ħareġ fi stqarrija maħruġa mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Jingħad li l-Oppożizzjoni qed tagħlaq il-bieb għall-opportunità tad-deb sabiex tinfetaħ paġna ġdida ta' azzjoni lil hinn mill-partiġjaniżmu f'pajjiżna. U bekk iż-żewġ partiti jkunu jistgħu jikkontribwixxu flimkien sabiex il-pajjiż jimxi l quddiem fit-tkabbir ekonomiku. Il-Gvern jiddispjaċih li l-Oppożizzjoni ġġib ruħha b'dan il-mod, għaliex jidher biċ-ċar li din se tkompli mixja b'attitudni negattiva anke meta qed tingħata tal-lid tal-ħbiberija. Dan kontrarju għall-Gvern ġdid li qed jieħu attitudni pożittiva sabiex jadatta stil ġdid u jinkludi li kull min jista' jikkontribwixxi għat tkabbir ekonomiku tal-pajjiż. Dan ukoll bbażat fuq linja ta' demokrazija moderna li biha trid timxi din l-amministrazzjoni. Il-Gvern Laburista qed jimxi b'mod li jinvolvi lill-oqsma kollha, dan biex pajjiżna jimxi l quddiem fuq oqsma kruċjali bħall-ekonomija. Ikun hemm inqas partiġjaniżmu u aktar kooperazzjoni għall-interess nazzjonali. L-irwol kostituzzjonali tal-Oppożizzjoni paħajju funzjonali fid-demokrazija tagħna. Iżda l-Partit Nazzjonalista mhux qed jara fis-sinjal ta' żminijiet li dan ir-rwol qed jevolvi u li anke n-nies permezz tal-messaġġ tagħhom fid-9 ta' Marzu qed jistennew politika pożittiva. L-istqarrija ttemm tgħid li l-Gvern lest jaħdem ma' kull min irid il-ġid tal-pajjiż u l-bibien tal-Prim Ministru u l-Gvern se jibqgħu dejjem miftuħa għall-Oppożizzjoni.